jasbu bis-swit il-ronfon. Inselmulkom u nilqawkom għal programm ieħor ta' etimoloġija, il-programm fejn nozzu f'nisel il-kliem biex nifhmu aħjar l-istorja tiegħu. Għaż-żmien tal-ġimgħa mqazza, ħsibna biex nitkellmu dwar żewġ kelmiet marbuta ma' kuntest reliġjuż. Fl-ewwel parti tal-programm, Luke Vella se jkellimna dwar l-etimoloġija tal-kliem Kyrie eleis u Christe eleis. Waqt li fit-tieni parti tal-programm, Klara Vassallo se tkellimna dwar in-nisel tal-kelma kontemplazzjoni. Il-Kyrie eleis jew il-Christe eleis ġieli ngħidu meta nistaġbu b'xi ħaġa kbira. Il-lingwa Griega jew dik Latina qatt ma kienu l-forte tagħna l-Maltin. Jekk saħansitra mmorru lura għas-seklu 14 u 15, meta ordnijiet reliġjużi kienu qegħdin jiġu stabbiliti hawn Malta, il-kliem Malti reliġjuż u liturġiku kellu influwenza qawwija mill-kliem sqalli Latin u Grieg. Fir-riċerka tiegħu, Joseph M. Brinkat jgħid li fl-1330 l-isqof Ġermaniż Ludolf von Sudaim kien fi Sqallija u rrimarka li r-rit nisrani kien bil-Grieg u bl-Arbi. Dan seta' wkoll influwenza lil Malta minħabba l-qrubija tagħha ma' Sqallija u minħabba l-impatt li ħallew fuqna. Il-fatt li l-Latin u l-Grieg għal bosta Maltin kienu lingwi aljeni għal kollox, wassal biex sal-lum stess baqgħu ifossilizzati bosta kelmiet u espressjonijiet f'kuntest reliġjuż li ġejjin minn dawn il-lingwi. Fi programmi preċedenti konna semmejna l-klassiċi Busillis u Regna Materna li ġejjin mill-frażijiet Latini Indie Busillis u Requiem Aeternam. Kyrie eleis u Christe eleis huma żewġ kelmiet fuq l-istess skala. Ġejjin minn Grieg u huma taħsiriet ta' żewġ frażijiet li jingħadu fil-lingwa Griega. Imma x'juri dan kollu? Innoċentement, il-Maltin kienu jirreplikaw dak li jisimgħu u jippruvaw jagħmlu sens minnu. U l-fatt li kienu jiġu ripetuti spiss fil-litaniji, fit-talb, fil-knejjes u fid-djar, wassal biex ċerti espressjonijiet jaqbdu u jibqgħu jintużaw sal-ġurnata tal-lum. Anki jekk forsi ħassarnihom aħna stess, u b'daqsxejn taħsieb illum nistgħu faċilment naslu għall-etimoloġija proprja tagħhom. Tlaqna nisimgħu lil Luke Vella jagħtina aktar informazzjoni dwar l-etimoloġija ta' Kyrie eleis u Christe eleis. F'sitwazzjoni fejn forsi ma nkunx qed nistennew li xi ħadd jiġib xi ħaġa jew xi ħadd li jaħsadna jew quddiem traċedja, mhux darba u tnejn illi mill-qalb jew anke b'sentiment toħroġ din il-frażi il-Kyrie eleis jew il-Christe eleis. U fil-ġabra tiegħu Patriet minn Stewma tal-idjomi Maltin isemmi li dawn iż-żewġ kelmiet anke jintużaw f'kuntest meta xi ħadd itilfek is-sabar jew dak li jkun qed jagħmel jew qed jgħid. Imma x'inhi l-etimoloġija ta' din il-kelma, il-Kyrie eleis jew il-Christe eleis, li ż-żewġ kelmiet għandhom l-istess funzjoni. Dawn iż-żewġ kelmiet ġejjin propju mill-Grieg u tnejn li huma wkoll huma taħsira ta' talba waqt l-att penitenzjali fil-bidu tal-Qoddisa li għadha tintuża sal-lum. Kyrie eleison, Christe eleison. Illi bażikament Kyrie eleison tfisser mulej ħnina u li minna ħriġna l-espressjoni Kyrie eleis u Christe eleison tfisser Kristu ħnina li minna ħriġna l-espressjoni u t-taħsira Christe eleis. Però apparti dak li anke għal Patriet minn Stewma fil-ġabra tiegħu li dina da tintalab fil-rit petenzjali f'kull qoddisa, naħseb li l-probabilità għaliex il-Maltin għamlu din it-taħsira hija propju mill-litanija Lawretana, dik li nafu iktar bħala il-litanija tal-Madonna fit-talba tar-Rożarju. Għaliex propju il-Maltin minkejja li kienu jirreċitaw din il-litanija bil-Latin għajla kienu jaħsbu jew kienu jafu eżatti x'inhuma l-isnu. Ma kienux jafu s-sens tagħha ta' dawn it-titli kollha tal-Madonna. U fosthom anke kif nafu l-litanija tibda propju bil-mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. U allura minn ma kienu jafu minn Kyrie eleison ħriġna
Kyrie eleison u minn Kriste eleison ħriġna il-frażi u l-espressjoni Kriste eleison. Illum jintużaw anka f'kuntest barra jew altru mill-ambjent ta' ħnina jew ta' talb. Meta kont għadni żgħir, waqt il-quddis, fil-lezzjonijiet tar-reliġjon, waqt il-mumenti ħelwin tad-dutrina, jew waqt il-laqat formattivi fiż-żgħażagħ ħaddiema Nsara, spiss kont nikkontempla waħdi dwar it-tifsir ta' ċerti kelmiet li kont nisma' f'kuntest reliġjuż. Ma kontx nifhem xi tfisser meta nisma' lil min jgħid weġġaħ lil missierek u lil ommok. Kont ngħid bejni u bejn ruħi għalfejn għandna nweġġaw lill-ġenituri tagħna. Il-verb weġġaħ ġej mill-kelma ġieħ u allura jfisser li għandna nħobbu nirrispettaw lill-ġenituri tagħna. L-istess kien jiġri li meta niġu għall-kmandamenti. Mhux dejjem fimt xi jfissru l-kliem tiżnix jew batal, meta ngħidu la tiżnix jew li m'għandniex insemmu l-isem tal-Alla fil-batal, il-verb tiżnix ġej mill-kelma żina u huwa marbut mat-tifsira tal-ħażen, waqt li l-kelma batal tfisser vojt. Allura, dawn iż-żewġ kmandamenti qed iħeġġuna biex ma nagħmlux qatti ħżiena u li l-isem tal-Alla m'għandniex inkasbruh jew insemmuh għal xejn. Qabel nisimgħu lil Klara Vassallo tagħtina tarif fuq il-kelma kontemplazzjoni, xtaqt nikkontempla fuq xi kliem ieħor li jintuża f'kuntest reliġjuż. Jekk nieħdu biss il-qasam tal-ħwejjeġ, tinteressani l-kelma pjaneta. Il-pjaneti mhumiex dawk li nsibu fis-sistema solari, imma l-pjaneta hija libsa b'toqba minn fuq biex tidħol minn ġo ras il-qassis u saħansitra m'għandix kmiem. Min kien abbati, żgur li xi darba jew oħra irranġa l-pjaneta tal-qassis biex tkun pulita meta jiġi biex ipoġġi bil-qiegħda. L-alba mbagħad hija l-libsa l-bajda li l-qassis jilbes taħt il-pjaneta meta joħroġ iqaddes. Insibu kemm albi komuni li jintlibsu kuljum u oħrajn aktar fini b'xi bitzilla li jintużaw f'xi festi kbar tal-Knisja. Żgur li ġieli smajna bil-kullar. B'kullar minix nirreferi għal dak li nlibsu lil-kelb, imma f'kuntest reliġjuż, il-kullar huwa għamla ta' ċintorin żgħir u qasir ħafna mingħajr ebda bokla u toqob li jintlibes mill-qassis quddiem għonqu. Ġeneralment, dan ikun abjad u jindika li wieħed ikun qassis, jew inkella beda triq għas-saċerdozju. Hemm imbagħad is-suttana li hija dik il-libsa ta' fuq u twila li jilbes il-qassis bil-buttuni fin-nofs minn fuq s'isfel. Il-kuluri tas-suttana jvarjaw skont wieħed ikunx qassis normali, isqof, kardinal jew papa. Tipi oħra tal-bies li m'għandix ċans nispjegahom huma l-ammettu, li hawn min isejjaħlu wkoll l-ammittu, il-kamżu, il-kappa, l-ispellizza u l-venumeral. Meta nitkellmu dwar kontemplazzjoni, qed nitkellmu dwar aktar minn sempliċement ħsieb. Li tikkontempla jfisser tħares lejn xi ħaġa b'attenzjoni, fit-tul, bi preżenza, b'intenzjoni bejnek u bejn ruħek. Il-kontemplazzjoni huwa ħsieb li mhuwiex maġġel, mhux infixkel, ħsieb li jħalli l-għarfien jitwielet. L-etimoloġija tal-kelma kontemplazzjoni ġejja mill-Latin contemplatio, ibbażata fuq il-verb kontemplari. L-erq tagħha, templum, kien ifisser spazju sagru posta apposta għan-nies biex josservaw is-mewwiet. Il-qassisin Rumani kienu jħarsu lejn is-sema minn dan l-ispazju biex jitolbu sinjali minnu. Allura, kontempla letteralment tfisser tħares b'attenzjoni minn posta konċentrazzjoni jew qima. U għalhekk li nitkellmu dwar is-sorijiet kontemplattivi li huma sorijiet iddedikati kompletament għal kontemplazzjoni ta' Alla, jgħixu fis-skiet u s-solitudni b'talb insistenti u penitenza ġeneruża. Fil-fatt, fil-kitba ta' P. Ellen Joseph Adami naraw li fil-ħajja kontemplattiva wieħed iħares lejn il-misteri divini u jitħeġġeġ bl-imħabba lejn Alla. Il-kelma nnifisha ġġorr messaġġ sottili, aħrab mill-istorbju, idħol fit-tempju ta' ġofik, ħares mill-qrib. Ma' żmien il-kelma kontemplazzjoni bdiet tirreferi mhux biss għall-osservazzjoni ta' smewwiet imma wkoll għall-osservazzjoni tagħna nfusna. Il-filosofi użawha biex jiddeskrivu riflessjoni profonda. Għal-filosofi tal-Greċja Antika, bħal Sokrate, Platun u aktar tard Aristotli, il-kontemplazzjoni kienet meqjusa bħala l-ogħla forma ta' attività umana.
Għal Platun li tikkontempla kien ifisser li tħares lil hinn mid-dinja materjali u minn dak li jidher biex tersaq qrib il-verità eterna u l-forom perfetti tal-ġmiel, tal-ġustizzja u tal-erf. Aristotli mbagħad enfasizza li l-kontemplazzjoni jew teorija kienet l-iktar attività nobbli tal-moħħ, għat li jagħti paċi, ċarezza u ferħ intellettwali. It-tradijiet umanistiċi użawha biex jiddeskrivu tal-psiket. Fil-psikoloġija kontemporanja mbagħad il-kelma ħadet ħajja ġdida. Illum meta psikologi u terapisti jitkellmu dwar prattiċi kontemplattivi ħafna drabi jirreferu għal tekniki bħal mindfulness, il-meditazzjoni fuq in-nifs jew il-fokalizzazzjoni fuq il-preżent. Dawn l-għodot jgħinu biex inaqsu l-ansjetà, nikkalmaw is-sistema nervuża u nsaħħu l-kapaċità tagħna li nħarsu lejn il-ħsibijiet tagħna mingħajr ma nagħmlu ġudizzju fuqhom. Il-kontemplazzjoni f'dan is-sens mhijiex biss ħsieb profond, hija paċi attiva forma ta' attenzjoni li tagħtina spazju biex nifhmu x'inhuma s-sentimenti tagħna, kif nirreaġixxu għall-istress u kif nistgħu nkunu aktar preżenti fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Riċerka psikoloġika turi li prattiċi kontemplattivi regolari jistgħu naqsu l-livelli tal-kortisol, jtejbu l-konċentrazzjoni u jsaħħu r-reżiljenza emozjonali. Għalhekk illum il-kontemplazzjoni hija meqjusa bħala għodda ta' fejqan mentali, mhux biss qatt spiritwali jew intellettwali. Allura, id-darba li jmiss li se tieqaf tħares lejn ix-xemx nieżla jew tkun qed tikkonsidra xi deċiżjoni jew sempliċement qed tieħu nifs fil-font, ftakar fit-tempju li hemm moħħbi f'din il-kelma. Il-kontemplazzjoni mhijiex biss ħsieb, hija spazju li noħolqu mument li jinnonoraw u mod kif inħarsu lejn anfusna. Jintasbu bis-sweet